Il-Partit Laburista se jagħmel id-dmir tiegħu sabiex jara li tiddaħħal il-kontabilità fis-settur tas-saħħa. Waqt laqa mal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal illi ftit ta' xhur ilu il-Ministru Joe Cassar iddikjara li jirritorna parti mill-budget tiegħu lill-Ministeru tal-Finanzi għaliex ma kellux bżonn dawn il-flus u ma kienx jaf se jagħmel bihom. Iżda mbagħad inħolqot il-problema ta' l-ambulanzi, fattur bażiku fil-qasam tas-saħħa illi spiċċa barra mill-kontroll. Semma wkoll l-għażla tal-konsulenti fejn hemm problemi f'kull parti tal-proċess. Joseph Muscat qal illi dwar affarijiet serji bħal dawn, il-Partit Laburista jinsisti illi tintrefa' ir-responsabilità politika. Fil-qasam tas-saħħa irid jitjieb il-prodott, is-servizzi u l-effiċjenza u l-Partit Laburista jemmen illi għalkemm ma tistax tiġi eskluża, il-priorità mhijiex illi jinbena sptar ġdid iżda illi tissaħħaħ il-kura primarja. Qal illi l-Partit Laburista irid jerġa' jdaħħal sens ta' pride fiċ-ċentri tas-saħħa. Matul din il-laqgħa l-MUMN ippreżentat il-proposti tagħha għal qasam tas-saħħa b'Joseph Muscat jgħid li dan id-dokument se jkun diskuss bħala parti mill-Kungress tal-Partit Laburista li se jfassal il-linji gwida tal-programm elettorali. Il-President tal-MUMN Paul Paċ qal illi fid-dokument l-MUMN m'għamlitx lista ta' xewqat imma qiegħda turi minn fejn jistgħu jiġu l-flus. Qal illi sar investiment qawwi fl-isptar imma dan huwa parti minn ħolqa u rrid ikollok kull parti mis-settur li qed jaħdem sew sabiex ikollok servizz b'saħħtu.